Il-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF ħeġġeġ lill-Gvern Malti sabiex jindirizza nuqqasijiet fil-ħasil tal-flus u kontra l-finanzjament tat-terrorizmu fi żmien adekwat. Jekk il-Gvern jonqos milli jagħmel dan jista' jirriżulta f'diffikultajiet miżjuda marbuta ma' relazzjonijiet bankarji korrispondenti għal banek lokali. Ħsara lill attrazzjoni tal-pajjiż għall-investiment kif ukoll ħsara fuq l-istabbiltà finanzjarja ta' pajjiżna. Dawn l-istqarrijiet tal-IMF ġew ippubblikati nhar il-ġimgħa fid-dikjarazzjoni konklusiva tal-fond li ddeskriviet is-sejbiet preliminari tal-missjoni uffiċjali annwali tal-organizzazzjoni f'Malta. In-nuqqas ta' indirizz ta' dawn in-nuqqasijiet identifikati mill-IMF jista' jesponi riski għas-sistema finanzjarja u għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Potenzjalment dan jista' jwassal għal diffikultajiet fil-pagamenti ta' ħlasijiet kif ukoll pressjoni fuq setturi relatati mal-ekonomija. Għalhekk l-enfasi għandha tkun fuq it-titjib u l-effettività ta' dan il-qafas. Huwa importanti wkoll li l-azzjonijiet ta' infurzar fil-ħasil ta' flus ikunu msaħħa. Sfida oħra kienet il-fatt li tkabbir ekonomiku ibbaża ruħu fuq l-influss kbir ta' ħaddiema barranin f'pajjiżna. Dan qed iżid il-pressjoni fuq l-akkomodazzjoni, l-infrastruttura u r-riżorsi naturali ta' pajjiżna. Għalhekk l-organizzazzjoni rakkomandat riformi strutturali sabiex tiġi indirizzata din il-problema, fosthom li aktar nisa u anzjani jkunu mħajra li jipparteċipaw fid-dinja tax-xogħol. Kien enfasizzat ukoll li t-titjib fil-governanza għandu jissalvagwardja l-klima tan-negozju f'pajjiżna u l-attrazzjoni tagħha għall-investiment barrani.